Il-każ beda jiġi investigat fl-ewwel ta' Ġunju li għadda meta għalliema fi skola tal-Knisja resqet il-ment kontra l-Università ta' Malta wara li din irrifjutat li taraf il-PGCE tagħha miksub fl-2013 bħala kwalifika fil-livell 7 tal-MQF għax sostniet li din kienet tal-livell 6. Ir-rapport tal-Ombudsman juri li fl-2013 it-transkript moti lill-għalliema kien jiddeskrivi l-PGCE bħala Second Cycle Qualification tal-livell 7 b'referenzi ċari li jpoġġuh f'dak il-livell. Madankollu l-credits akademiċi kienu ta' livell undergraduate. L-Università ammettit li bejn l-2010 u l-2013 kienet qed tiżbalja meta klassifikat il-PGCE fil-livell 7. Żball inqalax il-kors kien intitolat bħala postgraduate u kien jeħtieġ lawrea ta' baċellerat biex student seta' jsegwih. Din il-klassifikazzjoni ġiet ikkorreġuta fl-2014, iżda l-Università qatt ma informat lill-istudenti li kienu rċivew transcripts żbaljati. L-Università kkonfermat li madwar 400 gradwat kienu affettwati minn dan l-iżball u biex tindirizza s-sitwazzjoni il-Fakultà tal-Edukazzjoni qed tikkonsidra li minn Ottubru tas-sena d-dieħla toffri kors li jwassal għal diploma fil-livell ta' postgraduate jew għal masters. Dan il-kors għandu jkun strutturat b'tali mod li joffri flessibilità b'eżenzjonijiet taħt il-proċess ta' Recognition of Prior Learning (RPL) għall-għalliema bl-esperjenza. Fir-rakkomandazzjonijiet jew il-Kummissarju laqa il-pjan tal-Università bħala rimedju xira iżda rrakkomanda li kull min ingħata transkript żbaljat u jiddeċiedi li jsegwi l-kors f'Ottubru tal-2026 għandu jkun eżentat milli jħallas it-tariffi universitarji.